Fil-belt tal-Isla tħabbar li se jsir ċentru ġdid għall-adoloxxenti permezz investiment ta' 86,000 euro kofinanzjati minn fondi Ewropej. L-Arċipriet tal-Isla Robin Camilleri stqar kif għall-bidu huwa ħaseb li l-proċess biex japplika għal dawn il-fondi se jkun wieħed twil. Iżda bl-għajnuna li kellha l-parroċċa huwa ċert li ħadd deċiżjoni t-tajba. L-Arċipriet spjega li dan iċ-ċentru se jservi tal-ewwel pass għall-proġett ta' riċerka. Sabiex iż-żgħażagħ ikunu jistgħu jaħdmu aktar fuq it-talenti tagħhom. L-ewwel stadju ta' dan il-proġett huwa r-riċerka u mbagħad fuq dik ir-riċerka li nkunu aħna ikolna id-dejta f'idejna u mbagħad inkunu qegħdin nagħmlu korsi tat-tapposta biex iż-żgħażagħ ikunu qegħdin f'daw il-korsijiet u intuhom opportunitajiet oħrajn. U parti u mbagħad mill-korsijiet li nkunu qegħdin nagħmlu ħajkun hemm ukoll għajnuna umana lill-iż-żgħażagħ li jkunu qegħdin jieħdu sehem fil-proġett. Preżenti għat nedija ta' ċentru kien hemm is-segretarju parlamentari għall-Fondi Ewropej Stefan Zrinżot Soppardi, li stqar kif minkejja li Malta tinvesti miljuni f'fondi Ewropej fl-infrastruttura u l-bini, wieħed ma jistax jinsa l-investiment dirett fin-nies. Dan il-proġett żgur li se jkun qed jilħaq mir importanti li fuq kollox aħna rridu naraw li nkunu ta' għajnuna u b'hekk b'investiment ta' dawn il-fondi tal-Unjoni Ewropea se ninvestu aktar fin-nies, se ninvestu aktar fiż-żgħażagħ. Intant, iċ-ċermen tal-Fondazzjoni Opri Soċjali fih dan l-Arċidjoċesi ta' Malta, Albert De Bono, stqar li din il-fondazzjoni se tkun minn ta' quddiem anke f'lokalitajiet oħra, biex parroċċi oħra jkunu jistgħu japplikaw għall-fondi bil-għan li jinvestu fil-komunitajiet tagħhom. Aħna nissapportjaw dawn l-entitajiet fil-Knisja inklużi l-parroċċi propju biex jkunu jistgħu jaċċedu għal ċertu support dal-każ finanzjarju biex l-aspirazzjoni li jkollhom għal-ħidma soċjali fil-lokalitajiet tagħhom u għall-komunitajiet tagħhom ikunu jistgħu jsiru realtà.